Bejn April u Ġunju li għadda kien hemm żieda fil-passiġġieri li qasmu bejn Malta u Għawdex meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li aktar minn 1,927,000 passiġġier qasmu bejn iż-żewġ gżejjer fit-tieni kwart tas-sena. Dan ifisser żieda ta' 7.7% fuq is-sena li għaddiet jew żieda ta' aktar minn 137,000 passiġġier. Iż-żieda fil-passiġġieri irriflettit ukoll f'żieda fil-vetturi għaliex fi 3 xhur il-vapuri tal-GoZo Channel ġarrew kważi 548,000 vettura li jfisser 20,492 aktar mill-istess 3 xhur tas-sena l-oħra. Il-vapuri tal-GoZo Channel f'dawn it-3 xhur għamlu 8,925 vjaġġ, tnaqqis ta' 38 vjaġġ mis-sena l-oħra. It-tnaqqis minimu fil-vjaġġi mill-GoZo Channel kien ikkumpensat sew mis-servizz tal-Fast Ferry bejn Malta u Għawdex li f'dawn it-3 xhur kompla jżid sew fil-popolarità tiegħu. Iċ-ċifri tal-NSO juru li f'dan il-kwart tas-sena dan il-mezz ta' trasport bil-baħar qabba kważi 336,000 passiġġier li kienet tfisser żieda ta' kważi 83,000 jew 32.7% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan irrifletta wkoll f'żieda ta' 360 vjaġġ għal aktar minn 2,700 vjaġġ bejn il-Port tal-Imġar u l-Port il-Kbir fil-Belt Valletta.